Ir-riserva tad-dem f'Malta qatt ma kienet fi stat kritiku minkejja li fl-aħħar snin żdiedu l-emerġenzi, l-operazzjonijiet komplikati li jkollhom bżonn id-dem u t-trattamenti ta' każi tal-kanċer li jużaw dem sħiħ jew prodotti tiegħu. U dan grazzi għan numru ta' donaturi tad-dem. F'ċerimonja ta' ġieħ lid-donaturi tad-dem li saret l-erba' filgħaxija fil-Palazz Verdala, il-President ta' Malta George Vella ringrazza lid-donaturi kollha l-għad kbir ta' karità li jwettqu lejn ħaddieħor, mod speċjali lil 25 donaturi tad-dem li jagħtu b'mod regolari u qal li din turi kif il-kuxjenza soċjali tgħinna ma naħsbux biss fl-interessi personali iżda naħsbu wkoll fuq il-bżonnijiet ta' dawk fil-bżonn. Grazzi għalikom, il-pazjenti fl-isptarijiet tagħna għandhom tama ikbar ta' fejqan u ta' ħajja aħjar. Grazzi wkoll tal-eżempju li qegħdin tagħtu lil dawk ta' madwarkom. Il-President irremarka kif donazzjoni waħda tista' potenzjalment issalva tliet ħajjiet li jkunu fil-periklu u qal li gburijiet li l-poplu Malti dejjem irrisponda s-sejħa tad-dem u jagħmlu dan mingħajr l-ebda pretenzjoni anke meta lanqas jafu lil min qed jgħinu. Jigburi ngħid li l-poplu Malti dejjem irrisponda biħġaru meta kien hemm sejħa għad-dem. Bi pjaċir inżirt ngħid li f'Malta id-donaturi dejjem għamlu lotja tagħhom mingħajr l-ebda pretenzjoni ta' xejn, anzi bi gburija li qegħdin jagħmlu karità ma' min laqqas biss jafu min huwa. Il-President ħeġġeġ biex iktar nies imorru jagħtu d-dem sabiex ir-riserva tad-dem qatt ma tispiċċa fi stat kritiku. Jiena ħeġġeġ lil aktar nies biex jingħaqdu ma' donaturi sabiex ir-riserva tad-dem qatt ma tkun fil-periklu li tispiċċa. Il-President ringrazzja wkoll il-professjonisti li jaħdmu fis-Servizz Nazzjonali tat-Trasfużjoni tad-dem u tal-Banek tad-dem fl-Isptar Mater Dei u tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għad-dedikazzjoni u l-ħidma tagħhom.